Fil-waqt li kważi djar kollha f'Malta jinsabu armati għal festa tal-miliet, din is-sena l-familja Tewma minn Ħalluqa l-unika spazju fejn jistgħu jarmaw ftit minn dak li fadlilhom mill-presepju huwa fil-kappella magħrufa bħala tal-Madonna tal-Ftajjar f'Ħalluqa. F'din il-kappella li minna kienu jqasmu l-ftajjar lil foqra sibna lil ġew Tewma u lil martu jarmaw uħud mill-pasturi li rnexxielhom isalvaw minn nirien wara li spiċċa ta' fuqhom senduhom. Il-pasturi qbatthom kombinazzjoni salvaw għax qedhom ġo karozza u l-karozza ma kien jiġu l-garax. U bekk salvaw. Imma l-baqra u l-ħmara u xi nax tagħhom għax kien hemm aktar nax ukoll. Dawk kienu fuq ir-raf, għadni ma niżilthomx. U x'inqabad ir-raf waqgħu għal isfel u jew ma nafx, fortuna. Ma intradmu b'xi ħaġa u ma ħarqux għal kollox. Joe ilu l-fuq minn 60 sena jaħdem il-presepju u minkejja li n-nar beda propju mill-presepju jistqar li l-imħabba l-grotta ta' Ġesu Bambin mhux setnin minħabba dan l-inċident. Jiena għalaqt 71 sena. Naħdem il-presepju minn kont tifel. Prattikament minn kont minn snin 10 qatt ma waqaft. Fil-fatt, xewqtu għal miliet ieħor ili jkollu spazju żgħir f'daru fejn ikun jista' jkompli bil-passjoni tiegħu. Nispera li s-sena d-dieħla fejn ħarqna jkun jekk mhux komplet forsi l-garax lestu hekk u nerġgħu nagħmlu presepju żgur. Il-kappellan ta' Ħalluqa l-kanonku Michael Zammit il-ħsieb li tittella wirja tal-presepju fil-kappella beda f'Ottubru li għadda. Qal li l-inċident li laqat lill-familja Tewma tom spinta aktar biex itellaw din il-wirja. Xarilu nqala lill-familja Tewma u allura kienet iktar ta' spinta biex iktar norganizzaw bil-qalb din il-wirja għadu nur il-familja Tewma. Il-kappellan spjega li l-poplu luqi ta' ħafna sosten lill-familja Tewma f'dan il-mument diffiċli iżda momenti li fih sabu spalla mill-Maltin u l-luqin. Waqt kunċert tal-miliet u fl-inaugurazzjoni tal-presepju l-ġdid tal-Knisja, grazzi għal ħafna nies anka l-isfijiet tagħna li għaddew anka kontribuzzjonijiet tagħhom, hemm ġbarna s-somma sabiħa ta' 9,000 euro lil din il-familja. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.